Il-ġurnata minn filgħodu bdiet ħażina Roberta Bela wara li deputat Laburista għadda lil Net News l-aġenda tal-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista. Bl-istess deputat kellu tama li waqt din il-laqgħa Roberta Bela juri ftit umiltà u ma jerġax jagħmel bħalma għamel fil-laqgħa tal-Eżekuttiv fejn prova jwaħħal f'kulħadd ħlief fih innifsu għar-riżultat elettorali. Id-deputat Laburista li tkellem magħna fl-aħħar sigħat qalilna li l-uniku mod kif Roberta Bela jista' jimxi l quddiem wara r-riżultat elettorali kien permezz ta' vot ta' fiduċja, tema li qasmet b'mod evidenti lid-deputati. Net News kien preżenti barra ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għal ħabta ta' nofsinhar u fost l-aktar sinifikanti kienu r-reazzjonijiet li tawna Carmelo Abela, Chris Fern u Jonathan Attard. Se titolbu vot ta' fiduċja sigrit f'Roberta Bela? Dak li jiġi diskuss, mhux se jiġi diskuss saw barra fil-grupp parlamentari. Ħadd titolbu vot ta' fiduċja sigrit f'Roberta Bela? Aħna ma naħsibx temma l-fej isir dan. Ħadd titolbu vot ta' fiduċja f'Roberta Bela? Grazzi. Tista' twiġibna ħadd titolbu vot ta' fiduċja? Grazzi. Se titolbu vot ta' fiduċja sigrit fil-Prim Ministru? Dak li jiġri fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista li jiltaqa' kull ġimgħa ma naħsibx li għandi niġi ngħidu lill-Partit Nazzjonalista. Naħseb li hemm kwestjoni ta' vot ta' fiduċja tkellem il-poplu u l-poplu aħna maħniex il-fuq mill-poplu, il-poplu tkellem, poplu tal-ġudizzju tiegħu. Aħna xogħolna huwa li nagħmlu ġid tal-pajjiż. U dwar il-vot ta' fiduċja? Aħna kommess li bla dubju ħankomplu naħdmu għax dak huwa li jeħtieġ mingħand il-ċittadini tagħna biex aħna nkomplu naħdmu għal ġid tagħhom. Ħadd isolbu f'vot ta' fiduċja x'ma ġibniex. Jien għandi fiduċja assoluta f'Roberta Bela. Ma ħad tkun qed titolbu vot ta' fiduċja? M'għandniex għalfejn naħseb risposta elezzjoni wara l-oħra ingħatat b'rebħa dejjem ta' Roberta Bela. Titolbu vot ta' fiduċja? Għandi fiduċja assoluta fil-Prim Ministru u tmexxija tiegħu. L-affarijiet li niddiskutu internament jibqgħu internita. Taħseb li l-pajjiż jista' jisħoqlu li kollu deputat Prim Ministru issa anke l-elezzjoni għaddiet? Nerġa' ngħidlek l-affarijiet interni. Mhux interni, deputat Prim Ministru mhux ħaġa interna. Sinifikanti wkoll l-attitudni tas-Segretarju Parlamentari Kita Zzoparditanti li spiċċa b'mod arroganti jipponta lejn il-Kamra ta' Net News. Tolbu vot ta' fiduċja. Inti m'għandekx kummenti għax inti dejjem iġġib biċċa mill-intervista, inti ma ġġibx kollox, allura m'għandekx. Ħadd iżolbu vot ta' fiduċja. Inti għad li kellimni wara 8 ta' Ġunju, laqas wara 8 ta' Ġunju minn ħadd kellimni. Evidenti wkoll li Roberta Bela ħeba il-manuvri li qed isiru biex jiddaħħal Steve Ellul fil-Parlament permezz ta' co-option minflok Edward Zammit Lewis illi se jingħata kariga fl-Ewropa. Co-option illi ġiet żvelata mill-ġurnal In-Nazzjon. Il-Prim Ministru informak li se jkun qed jagħmel co-option ta' Steve Ellul. Din hija xi ħaġa illi rajta f'kolonna tan-nazzjoni. Inti kont taf bil-co-option ta' Steve Ellul? Ma smajtx dal-lettajt inti ġifieri u. Il-Prim Ministru ma informakx bil-co-option ta' Steve Ellul. Ma nafx jiena illum għandna laqgħa ta' grupp parlamentari ġifieri. Le għadna teħlin Għadu ma informa. Le l-aġenda biss kif rajtu. Le ma nafx fuq xi qed titkellem. Intant qabel ma wasal Roberta Bela għal din il-laqa tfaċċa Manuel Kuxkieri fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu ma kienx akkumpanjat mill-uffiċjali tas-soltu u kien mingħajr Aron Zara u Wayne Sammuti li s-soltu jakkumpanjawh, żewġ esponenti ta' Kastilja li fl-aħħar jiem internament spiċċaw taħt kritika enormi.